Għanna temp sabiħ. Eżatt, naraw għajt qabel. Wanni jħares il-nik. Ijara, għanna. Bye! Rawnaqa, il-veduta tal-melliħa. Għaw tal-adira, insomma. Għaw torri. Ma hello, bonġu, ma nafx xed nidersew, nispera li għandi settings tajbin. L-lum il-ġimgħa kbira u ġejna hike, jien ommi uħti u missieri, ħdej torri l-aħmar. Jgħat. Għaw. Ġili ġejt jiena dal-hike, ċoħe il-hike li ġejt jiena morna d-direzzjoni l-oħra, ma nafx fejn ħajħduni issa. Waħe, vera sabiħ dal-hike għawek, u jiena nħobb ħafna l-adira u l-melliħa. Naħseb kienet tradizzjoni li dejjem imorru hike fil-ġimgħa kbira u li jien. Sot konna morru għawdex. Konna morru mill-imġar. Eżatt, konna il-tradizzjoni kienet li literalment morru għawdex ġas bil-vapur bla karozza xej. U ninżlu l-imġar u nimxu għasa xlendi u mat mixlendi naqbdu tal-linja għal-rabat u konna naqbdu d-durna għal-rabat u bat mir-rabat nerġa naqbdu tal-linja għal-għawdex. Imma persi għand il-berdej nar it-tlieta ħamorru għawdex nar it-nej. Il-temp jidher ħajkun mux sabiħ t-nej. Ma fl-axħar għanna temp sabiħ, kont li nistana li toħroġ naqa' xemx minn nhar it-tnejn mill-ajruplan. Dan huwa. Ejja, mhux xorta ma jiena meta ġejt mhux minn hawn għaddejna. Mbagħad inżilna l-irdumi somehow. Inti għandek lieta tad-Dolomiti. Jien kos għax issa qatt fil-vlog. F'Settembru ħammorru hiking holiday Dolomiti. Ila vera xewqa tiegħi. ħajħodni mis-Sirja għax mis-Siri jisuq karozza u ħanikra karozza mar Dolomiti, so da ħajkun practice. Ħanibdew nitrenjaw. Għawa volja jiena minn mindu bdejt niġri u nitrenja. Nħoss nisirt fit-tel, biraħ kollha dbatu biex titlaw it-tela u jiena tlajta mal-ewwel. Recovery time malajma. U l-biraħ ukoll kien hemm il-mixjiet tal-puttinu tal-lejl insomma. Taf li vera dispissin ma bintix u kien hemm ħafna nies li ġiew għalli nofjien. Eħe, tiġi ħaf meritin, is-sena dieħla jekk nerġa' nġi fl-Easter nagħmilha u niġriha. Kien ma li hawn. Il-ġimgħa kien hemm ħaf meritin Mhux ġimgħa ta' qabel. 10 kilometers. Il-ħadd huma. Kien hemm mara għamlitha xi 38. Aħbet. Tajba u dik. Le, jiena naf min hemm wieħed ħabib ta' Daniel għamel qasna fuq 5K below 3 minutes ta' jew 3:15 xi ħadd hekk per kilometer ta'. Update xiex. Hija, kellna injury. Kemm nixtieq kont qed niffilmja dak il-ħin. Kif żlaqt. U dak il-ħin f'moħħi kont qed ngħid di tajba l-vlog obstacle. Eżatt, naraw għajt intqabel. Ġuli u koll. Ġejna fil-bicċa, dejjar tuta li jekk isegwu l-aħbarijiet, insomma tafu li sabu fdalijiet tal-hunter gatherers li juru li Malta kienet abitata xi 1000 sena qabel. Ma ħasbux ħaġek insomma. Eħex, fasanna sawwek, ġejna kważi tipu Paradise Bay u Artuta u nekijat. Issa ndurjurkom. Għax huma l-ewwel li ħasbu il-bdiewa ta' qabel l-Stone Age. Kif sabhom? Kif iddeċidew jfittxu hawnhekk?
Lallu. Għaxa miktub. Vera kemm hawn sabiħ. U kif sabuħa? Ha? Kif Ja, sabuħa? kien jafu biha, ma ġew ħafru fiħu. Ħana xo miktub hawn. Orroni ta' emerġenza l-konservazzjoni. Ħefna xi lukanda. Mux kienu ħajibnu fih? Lex jibnu ma' daw arkeoloġisti li ġew Okej. x'jibnu bis-serjetà. Ara wak jagħmlu l-abseiling. Hija strajja. Aħba ġem muħħad. Lallu. ċini bsejling? Li għadu jiddandlu mal. Dik il-knisja hemm fuq hemm ta' Għawdex. Dik. Dik ta' Rabat. Xewkija. Xewkija. Pinu. Xewkija. Xewkija mhux pinu. Ta' pinu ma tidrirx. Ara Malta kemm hu Għawdex qed inġibhom kollha. Ix-xjuħ. Waqfu xjuħ. Darba f'xar u l-liddi darba f'15. Kemm jispikka it-torri. X'ġmiel. Dak meta restawraw u żebgħu reġgħu. Riċenti ju. Kaħlu. Min għalija fi żmien il-Covid u. X'ftakar? Ija, Sabiħ. għax iżmin il-Covid kien nofsu les, meta ġejti Hello, updating the vlog. Kif taraw? Different outfit. Hajklest u morna d-dar u dil-lens maħmuda. Morna d-dar u ħsilna u biddilna msamma u sa ġejna proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira l-Mosta li jen ma ġietx għax qed tistudja, li jen għadha tistudja, iżin għandha l-eżamijiet daqs. U l-udjenza tiegħi Maltija ġifieri hemm 3 xhur li tafu kif tidher proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira. Ma ħanirkom xejn ġdid. Ara s-soltu immur iċ-ċentru u nġib il-bandiera Olandiża. Sallum nġib il-bandiera Maltija fuq il-bejt tan-nies. Wanni jħares imnikket. Kienet telfa qawwija. Kif jiġri lilna meta nsofru it-batija. Jew naraw oħrajn imutu żgħar. U ndumu ma nirkupraw l-imħabba tiegħek tal-paċi tiegħek. Ġejna għand in-nanna ħanurikom is-siġra tal-Easter tan-nanna kull sena tagħmilha. Diġà rajta jiena imma. Bonġu. Dramatic start tal-vlog tal-ħajt. Bonġu nies, lajt it-tajjeb. Eglom bonġu li għedin il-melliħa ħanamlu barbecue tal-ejt mal-familja. U l-mami waqfet tixtri il-ħobs għal-burgers mill-Maple u għedin parkjati u ġiraġen għalilla li jahiret id-dufan. Tisad baxxilu għax niġi copyrighted. Baqa li jumejn Malta. Ġina mill-liħa għal-barbecue, as I said. Għan xarraw birthday tekol. Għanna il-kejkaw. Issa nirkom xtajjart, għamilt il-corslo. Għamilt potato salad. Il-caramelized onions, nispera ġibni il-caramelized onions. Wasalna, għalija. Jimma min maħobx il-karamel. Għaniftu il-bajda. Għatarajtilom. Ijara, għanna kaf. Għara vera, ħaġa, x'di xanta. Borza tal-frott. Tajba. Di xini? Pocket. Kemm għad maġraq fuq d-nejja. Tajba.
Jura ma tajba, ja? Vera? Preferi Cadbury ma. Jew Kinder. X'inhu s-landim da. Għara ħanibda naħsel il-katleri. Dom maħmieċ. Sammi xaħjar tfejtu l-fan. Imsaħom li jen. Sammi xaħarra. Fluid. Ġiek. Bdejna. Hemm xi salsa tnin. ليش كاف اجل فاينو البولونيا اتم البولونيا تحرقهم شتا مرة تلك تطلع الهوية ما كنت Mela ħanurikom għamilt din il-patata bil-bacon u potato set kisa bil-korslo, ma nafx ġiġ tajjeb to be honest. U caramelized onions. U hawnhekk il-patata fil-forn. Kwarta seklu. tal-pensjoni. Int fjawli. بالريح 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Mariah. Happy birthday to you. Hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 21, 22, 23, 24. hanno segnato l'Inter e poi champagne Bonġu, l-lum Monday ħammarru għawdex u l-biraħ u msir dan jġabu li cake iħor, so kelli 2 cakes. Insomma, ħammarru għawdex u ħanara il-familja ta' Daniel għax il-tarta għadinem, so ħanataw happy birthday to me u ħanħedilom bitċa. Ħanataw parti għaw il-xamal. Da, jisu liħor li ħatna l-biraħ. Nice. Sondu bċajn. Happy birthday to me. Laqom għed. Related. Literalment 3 minuti qabel ma għala. Kemmu tempi kraħ. Il-temp did not get the memo, il-temp maħax il-memo li ġejjina u dex u rridu temp sabiħ. Naħseb għata kem ħajnsla ma kollox. Ġejna u xmarsa l-fornaw. Ġejna l-Bajja restaurant. Jina nixxini platta ġib il-but. Sana la di għatma ġejt il-bicċa.
quasi lì. Vedete intorno ci non sono. Id-dajjini karzament. Ġejna sa Pinu issa. Sitkammortu minn ajri, kemm intom Għala. Dejna, dabda ġet mal-flashin. Aj, ma. Nalla mill pipi qabel. Dawk ġewa minn ajri. Laqas ħajżet la ġemba ta' biex Għaxin dak għedinaw, Insomma, ġejna xlendi issa għal-ġelat, ovvjament. vera antipat. Jien ma nafx ħaniju, x'ħatiju, x'tieħdu tajjeb minnha. Oh, carrot cake. Cheers, tistux il-ġelata ġabdejt nilaqu. Jiena ħadd nuċċola. Itfal il-mobile fil-boot. Stop oħra, ġejna ċittadella. Excuse the hair. Turisti f'pajjiżna stess. Teknikament għawdex mux pajizna, aħna Maltin. Insomma li nejżilna l-istoria ta' Dragut, tejja. Tal-history. Papa u papa. Law ċin saħbew ċittadella. Ma nafx jekk juritta. Għamlu fact checking, please. Fact check, Kieku għadin il-podcast ta' John Mallija najtu għahda fact check. Imma kienu ġew naħseb jistaħbewa. U kien sabon u kien ħar kulħadd. Għalla Sjaf l-xjuħ. Xjuħ naħseb. U li eżat, li huma Li ma setaw xi bi bżonni jaħdmu, speċjali, eżatt, eżatt. setgħu xi jaħdmu. Madur. Mela l-mommi x'tiprattika għad-Dolomiti. Pali ġuri, ġuri. Qed titla it-tara x'maġġel ma tipprattika. Mhux hekk? Jekk miet fit-2005? Jara xaw. Wow. Rrit waħda. Di ħan ixtri. Fejn nistgħu mitwielet? Għandi bżonn. Mara l-ħoxna. Għajtu ma cute. X'toġbok? Jekk toġbok il-ħamra, ġib il-ħamra. De. Xaħsib. Just take it from the wall, okay? Okay. Kamra jew bluċa. dik iċ-ċressi sabiħ. Minti toġbok il-ħamra. It-tnej jaġbuni. Dik il-problema. That's old Malta, u dik new Malta. Ma nafx. Żgur. Di ħan manifesta li kollu dar. Il-problema amma. Hija li ħan ixtri dik. Żgur mhux il-ħamra. I'm a bit indecisive. Għamil deċiżjoni maraja. Wara seklu, naħseb għandek xi 10 minute footage time. Deċidi jekk ħadd tagħmel deċiżjoni. Jien daqsxejn indecisive da affarijiet. Taħseb. Sorry jenna tal-Olanda. Mela. Issa għamel kat għal dendil tal-Olanda. Okay. Ma il-torok qabel kavallieri. Le, torok meta kienu il-kavalliri priva jihdu l-Malta.
Ejja, ma nixilhomx. Mela. Għax The Great Siege. mux mux il-Franċiżi kitċew il-kavallieri. Ejja, ma ħafna tal wara. jieħdu l-Malta, un bat. Eżatt, bat il-kavallieri baqgħu hawn. Uħadu l-law. Ma ħadu n-nies. Le, eżatt, ħadu n-nies mhux ħadu l-għawdex. Laqna, jgħidu la bajlaw. Merit il-kati. Jgħidu la bajl il-lawdex. ċem nar is-sibt. Fireworks minn Malta. Jiena issa irrid mort nanna, ma nafx mort konx miex, nanna l-oħra da ma diritx fil-vlog. U ġa mort darbtej oħra, u għaddi ma ġibtiex. Bata għat pakjaj diġa l-biraħ biex l-lum ma jkollux għabin għad pakja, li għasam xie affarijiet. U għada il-flight l-ura l-Olanda. U għada l-birthday koll. Illum bye. Bye! Dil-kudina tijaj. Zara. Għadna msamma ċadam għazderu darba. ħajidru fl-axħar minuta tal-vlog. Ej, dilna bye, nannu. Bye. Hello, wasal il-ħin li fl-ħar nalaq dan il-vlog. Ma nafx kem ħajjiġi twil. Naħseb għandi fuq xi satej footage kollox ta' ġimma sħiħa. Ma nafx kif ħarnix li ndaħal kollox. Ma nafx jekk kamilx sens għax nħoss li ħajkun daqxej kaotiku dal-video. Għax jisni bdejt niġbet literalment random shots u ma tantx kien hemm storja, imma anyways. Nispera li ħattu għostaraw, grazzi ħafna dal-li rajtuħ. Ovvjament daqxej video differenti mis-soltu għalli xijat Malta u ovvjament il-maġġoranza tal-video stjajdin l-Olanda, imma nispera xorta waħda li ħattu għostaraw, forsi u koll sajtu terrelataw iktar miegħu għalix ħafna mill-viewers tiegħi insomma huma Maltin. Jekk rajtuni fit-triq għaddejja bil-kamera, xi ħadd tarafni l-airport, shout out Felicien. Meta kont ġejja hawnhekk, għarfitni mill-Olanda, Maltija wkoll. Da kollox, tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe. Il-video li jmiss ta' Malta tarawh fis-sajf għaliex ġejja fis-sajf irġajt. Għaliex għandi tiġ taħbiba tiegħi u wkoll ġejjin għall-birthday ta' Daniel. Terġa tarawni fis-sajf hawnhekk, niġi asħana dak iż-żmien u ħobbu li t-tempo kun aħjar minn dil-ġimgħa insomma x'kien kien diżastri. Ħarġu imur nippakkja u naħasel għax il-flight għadda fil-ħodu u diġà l-10. Anyways, issa ta' veru daqshekk. Ciao ciao, narakom fil-video li jmiss.